Dan it-tarmak kollu fil-baħar qatt jispiċċa bla żbuħija, ħsara ambjentali kbira miltu, imiskom tistħu, affiċtuha. Dawn huma biss ftit mill-eluf ta' kummenti li deru fuq il-medja soċjali wara li din il-ġimgħa r-rampa li tagħti għal bajja ta' Arlabsi inksiet bit-tarmak. F'post fuq il-medja soċjali s-sindku laburista ta' Siġġiewi Dominic Grek ftaħar dan il-proġett li jista' jitgawża minn kulħadd. Iżda wara li poġġa r-ritratt tant kien hemm kritika u ilmenti li aktar tard is-sindku neħħa l-aċċess sabiex in-nies jikkummentaw. Fost il-kritika li kien hemm ħafna nies qalu li jifhmu li dan il-passaġġ kellu jsir għaliex kien fi stat ħażin. Iżda bosta esprimew li hemm alternattivi aħjar milli tpoġġi kissja tarmak u saħan sitra n-nies stess tellaw ritratti differenti li juru s-seta sar minn dan il-passaġġ. Barra minn hekk uħud qalu li jittarmak mhuwiex postu f'din iż-żona għaliex se ssir ħsara ambjentali kbira. Hawnhekk uħud mill-kummenti spjegaw li l-materjal tossiku jista' jispiċċa fil-baħar b'oħrajn ifakru li fl-eqqel tal-istaġun tas-sajf it-tarmak se jkun jikwi. Ħafna kummenti rrimarkaw li it-tarmak jistona wisq f'din iż-żona u wassu suġġeriment għal pavimentar naturali sabiex dan il-passaġġ ikun aħjar minn qabel. Iżda min-naħa tiegħu fuħut minn risposti li ta' is-sindku laburista jiddefenda dan il-proġett fil-waqt li qal li qabel dan il-passaġġ kien sar b'materjal simili. Iżda l-appell ta' dawk li għandhom tant tal-qalbhom din il-bajja ta' Arlabsi huwa wieħed li dan il-passaġġ jerġa' jsir b'materjal aktar adattat.